Għat 8 jum konsekuttiv pajjiżna ma rreġistra ebda mwiet kawża tal-COVID-19. B'hekk il-vittmi li tilfu ħajjithom matul din il-pandemija jibqgħu 417. Fl-aħħar sigħat kienu rreġistrati 4 każi pożittivi filwaqt li kien hemm 7 persuni illi fiequ minn dan il-virus. Dan iwassal biex il-każi attivi issa jinżlu għal 177. Mill-bidu ta' din il-pandemija iktar minn 14 il-xahar ilu pajjiżna rreġistra total ta' 30,478 każi pożittivi, filwaqt li dawk kienu fejqa jammontaw għal 29,884. Sal-ġimgħa ingħataw 414,632 tilqima bi kważi 137,000 persuna ħadu iż-żewġ dożi. Intant għalkemm in-numri ta' każijiet pożittivi naqas drastikament, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci insistit li għalissa mhux pjanat li jkunu permessi attivitajiet tal-massa matul ix-xhur tas-sajf. Dan filwaqt li huwa pjanat ukoll li l-maskri jibqgħu jintlibsu. Bħalissa pajjiżna qed isegwi b'attenzjoni l-iżviluppi tal-firxa tal-varjant Indjan fir-Renju Unit, anke fid-dawl tat-turiżmu f'pajjiżna għax-xhur tas-sajf.